F'Għawdex infetħu l-attivitajiet ta' Pride Week permezz ta' festin u mixja organizzati mill-Allied Rainbow Community. Din hija l-ewwel Pride March li qatt saret fil-Gżira ta' Tletolijiet u sar b'kollaborazzjoni bejn il-Malta Pride, l-LGBT+ Gozo, l-Allied Rainbow Community, il-Ministeru għal-Għawdex u s-Segretarjat Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza. Din hija waħda minn żewġ mixjiet magħrufa bħala Pride March li se jsiru f'pajjiżna din is-sena. Waħda minnhom tkun f'Għawdex u oħra bħas-soltu f'Malta. Is-Sibt il-mixja bdiet fil-5 ta' wara nofsinhar fir-Raba' Għawdex minn Qawsa l-Laħab sa Villa Randil. Fis-stqarrija l-LGBT+ Gozo qalet li dan l-avveniment huwa mument emozjonali għal dawk kollha li huma LGBT+. Huwa parti minn moviment akbar ta' aktar tolleranza lejn nies ta' kull orjentazzjoni sesswali li kiber sew mill-2013. Huma qalu li l-ħidma tal-Ministeru għal-Għawdex sabiex persuni LGBT+ ikunu rappreżentati b'mod ġust kienet waħda kbira. Fost l-oħrajn huma rikonoxxew l-impatt pożittiv tal-investiment fil-Qawsa l-Laħab. Intant il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qal li l-impenn tal-Gvern lejn l-inklusività huwa wieħed evidenti u dan jidher anke fl-indiċi tal-ILGA Europe li fih pajjiżna reġa' sab ruħu fl-ewwel post għall-inklusività. Żied jgħid li l-fatt li dan l-avveniment issa wasal fil-Gżira Awċija ma setax isir mingħajr ħafna xogħol. Sodisfatt li propju sena wara wkoll li l-LGBTI+ Gozo fetħu l-ewwel uffiċċju tagħhom ġewwa Gżira Awċija, illum ukoll kellna l-ewwel Pride March hawnhekk propju ġewwa ir-Raba' ta' Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li din l-okkażjoni ta' ċelebrazzjoni mhijiex biss għal dawk LGBT, iżda l-kull min huwa liberu li jgħix ħajtu kif jixtieq. Qed niċċelebraw il-fatt li kulħadd jista' jgħix il-ħajja li jridu u dak li għamilna f'dawn l-aħħar 10 snin fejn daħħalna aktar drittijiet ċivili u kommessi li bħala gvern flimkien ma' soċjetà ċivili u mal-komunità LGBTIQ inkomplu ngħinu sabiex kulħadd jilħaq il-milja ta' suċċess ta' ħajtu. Preżenti kien hemm ukoll il-President tal-Allied Rainbow Community Clayton Merċieqa li stqarr li l-importanza ta' dan l-avveniment tmur lil mill-istorja. Huwa pass importanti u storiku għall komunità LGBTIQ f'Għawdex, mhux biss għax hija xi ħaġa ġdida imma qed inżidu l-viżibilità għal din il-komunità f'hawnhekk li ħafna drabi milli nisimgħu aħna li ma tantx isiru affarijiet biżżejjed li tista' żżomm il-ħajja għal nies LGBTIQ.